Fil-waqt li l-Prim Ministru bil-kliem qal li Matthew Patch għandu jirriżenja, bil-fatti naqas milli jitolbu jagħmel dan. U dan minkejja li Patch kien maħtur direttament mill-Gvern ta' Muscat ġimgħat biss wara li ħa f'idejh it-tmexxija tal-pajjiż fl-2013. Matthew Patch huwa l-persuna li sab ruħu f'nofs kontroversja sħiħa wara li l-qorti qalet li hu kellu konflitt ta' interess ċar meta vvota favur l-iżvilupp tal-proġett City Center bħala membru tal-Awtorità tal-Ippjanar, fil-waqt illi huwa wkoll is-sit ta' ferra tal-Aġenzija tal-Proprjetà Remax li kienet qed tinnegozja l-bejħ ta' proprjetà fl-istess żvilupp saħansitra qabel ma ħareġ il-permess. Mistoqsija reazzjoni tiegħu wara li Matthew Patch stqar li m'għandu l-ebda intenzjoni li jirreżenja minn membru tal-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar, Joseph Muscat qal li jaqbel li għandu jirreżenja iżda naqas milli jitlob ir-reżenja tiegħu. Sur Patch għandu jirreżenja. Matthew Patch kien inħatar membru fuq il-bord tal-planning direttament mill-Gvern, ħatra li kienet imħabbra fuq il-Gazzetta tal-Gvern ta' 2 April tal-2013. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Joseph Muscat ġie mistoqsi għal darbtejn x'ser jagħmel dwar Patch, iżda minkejja li qal li kellu jirreżenja u naqas milli jitolbu li jagħmel dan.